qatt ma tkun preparata, ġifieri. Għanna sepp tibqa' tittama. Eżattament, tipprepara kemm tipprepara qatt ma ħadd tipprepara biżejjed. Adolescenzi għaddew minna hija sens ta' maturità li dawn kellhom jimmaturaw qabel iż-żmien. Jgħidulek apparti li jiena kelli żewġ losses. Tlift il-papa bil-mewta u tlift il-bastun li il-mama kif kienet qabel. L-ispiritu tal-mama kif kien qabel. Li kemm importanti ddaħħal il-counselor, l-SMT u t-teachers u jkun hemm ukoll xi ħadd mill-familja li qed jirrappreżenta x'inhu id-dar x'inhu jiġri biex inti taħdem bħala tim. Nixtieq nirringrazzja lil Sweet Carnations Holistic Wellness Center għall kura ta' wiċċi u lil Quick Fix għall-apparat elettroniku. Illum fuq kelmiet ma' Bambinelli għandna mistiedna speċjali. Għandna l-Franġeska nilqak magħna hawnhekk. U grazzi ħafna tal-ilqak l-istedina tiegħi. Napprezza. Inti illum il-ġurnata għandek ukoll il-majsna Gilbani, ċek, li għandek ħafna feeding equipment ta' tfal. Eżatt. U inti meta kont iżgħar fl-adolescenza tiegħek ġarrabt it-telfa tal-papa. Eżattament. U llum fil-fatt ħaniddiskutu daqsxejn il-luttu jew it-telfa ta' ġenitur fit-tfal u l-adolescenti, għax ovvjament hija xi ħaġa illi ma nitkellmux daqshekk fuqha. Eżattament. Li jiġri nemmen jiena illi huma affarijiet li nafu li qegħdin hemm preżenti bħal is-suġġett li titlef tarbija meta titwielet pereżempju jew titlef it-tfal. Nafu li hija xi ħaġa li qiegħda hemm li tista' tiġri imma nippruvaw li ma nitkellmux fuqha ħalli ma ntuwiex focus imma mbagħad li tiġi nsibu ruħna f'baħar li qatt m'homna fih. Allura jiena nemmen li aħjar niddiskutu u mhux għalina biss jekk ngħaddu aħna minna imma anke jgħaddi xi ħadd viċin tagħna kif għandna nġibu ruħna. Eżattament. Mela, l-ewwel nett grazzi tal-istedina u għanura lija li intqajt miegħek u qiegħda fuq Bambinelli. Mela, jiena meta kelli 13-il sena kont ġarrabt it-telfa ta' missieri. Il-papa kien ma jiflax, ġifieri konna aware li jista' jkun jiġi nieqes, imma inti qatt fil-verità ma tkun preparata għal din it-telfa. Jiena għandi ħuti li huma akbar minni, hija kellu 18 u uħti 17, hekk kienu ġo xulxin, u mbagħad kien hemm jiena li kont aktar iżgħar minnhom. Niftakar mbagħad il-papa kien ħallina f'Settembru, fit-8 ta' Settembru, illum għaddew 16-il sena minn din it-telfa, u niftakar jiena kont irritornajt l-iskola 15 wara il-papa fit-8 u ħana konna nibdew around approximately 2 weeks wara. U jiena niftakar dak iż-żmien ma kienx jeżisti Facebook, ma kienx jeżisti social media kienet għadha mejta fit-2008. U niftakarni li ġifieri kont mort l-iskola u sħabi u l-allima ma kienux jafu li għadni kemm tlift il-papa. Ġifieri dina kont żammejta ġo fija, ġifieri kważi anka l-best friends tiegħi niftakar fi żmien il-junior college ġifieri set naqbes f'perjodu kont domt biex ngħid isma' jiena kont lift il-papa. Ġifieri kont xi ħaġa li kont inżomma ħafna fija. Mbagħad niftakar darba kellna orali tat-Taljan. Dan is-ser kien beda jsaqsina mistoqsijiet isma' fuq il-familja taf kif u mbagħad ma nafx kif kien diskors u għatlu mill-papa du kemm ħallina ftit ta' xhur ilu. U niftakar tgħid kemm kont kbejt. Dak iż-żmien ukoll counselors fl-iskejjel, il-kelma counselor kienet jisada xi ħaġa fil-bidu ħafna dak iż-żmien aktar konna nisimgħu b'marriage counselor milli school counselor. Kienu jeżistu vera l-guidance teacher, il-guidance teachers, però jien xorta kont żammejt l-inżomma lija personali din. Issa, jiena ġifieri ħanajdlek kif għażilt l-ewwel nett jiena by profession jiena allima tal-primarja u għamilt il-masters f'counseling. Għadni kemm l-estate ukoll, ġifieri llum il-ġurnata counselor.
U minn dejjem kelli l-imħabba kbira lejn dan is-suġġett ta' bereavement, għal fatt ukoll li jien bħala liema il-xogħol tiegħi laqqani ma' ħafna tfal li sfortunatament huma wkoll li ġarbu t-telfa ta' xi ġenitur, jew hemm, jew missier, u mhux biss jew missier imma tista' tkun telfa kbira lihom bħal it-telfa ta' nanna jew nannu, imma li jkunu their primary caregiver ukoll. Ekko tħanajdlek għax l-lum il-ġurnata ħafna tfal jgħattaw il-ħin man nannit ħabba li l-om taħdem. Allura nanna hija persuna importanti wkoll f'ħajjithom. Eżattament. U jiena kont inħoss isma' jiena bħala liema, okej, importanti li inti tallima mis-suġġetti tal-Malti, l-Ingliż u l-Mezz, ma kemm hu vera sinifikanti li inti bħala liema tifhem dawn it-tfal minn xi huma għaddejjin. Jiġifieri qabel it-tfal ma jkunu jistgħu jitalmu s-suġġett, inti tkun taf x'inhuma il-bagalja tagħhom x'għandhom ġod il-bagalja. Issa jekk huma bħalissa għaddejjin minn dawn it-tip ta' problemi li kemm separazzjoni jew sfortunatament qed iġarbu it-telfa ta' xi ħadd daqshekk għażiż għalihom, allura jiena l-ewwel u qabel kollox my utmost priority hi li dawn it-tfal ngħinhom u nkun hemm għalihom. Issa jiena minn dal-ambitu kont inħoss li m'hawnx biżżejjed għarfien kemm l-għalliema, kemm l-SMT members, kemm counselors. Jiġifieri fejn jidħol bereavement ta' tfal u l-adolescenti m'hawnx biżżejjed għarfien u anke llum il-ġurnata. Dan ħareġ ukoll mill-istudju li jien għamilt it-teżi tiegħi tal-masters. Infatti appuntu u affukat fuq il-bereavement tal-adolescenti kont an insider researcher, dak li jgħidulu an insider researcher għal fatt li jien ukoll ġarrabt din it-telfa. Bħal parteċipanti li kelli fit-teżi. Jiena qbadt 6 parteċipanti differenti, kelli 5 tfajliet u kelli ġuvni. Kienu kollha adulti, ġifieri il-parteċipanti kollha għandhom 18-il sena il fuq illum il-ġurnata. U ħadthom fl-esperjenza tagħhom tat-telfa tagħhom meta telfu il-ġenituri tagħhom. U dawn sfortunatament ħarġu ħafna temi rilevanti fosthom kemm affettwathom eżempju li ma kienx biżżejjed awareness l-għarfien li meta dawn inti tmur l-iskola life goes on immediately. Exactly, wiwa isma' il-papa jew il-mama ma jridux jarawk tikpita, trid tkompli bil-ħajja verament, li l-ħajja tkompli, imma aħna rridu nifqu u nagħtu l-ispazju lil dawn iż-żgħażagħ li tfal jesprimu l-emozzjonijiet tagħhom. Issa ħafna drabi tfal u l-adolescenti forsi ma jkunux jistgħu jesprimu ruhom b'mod verbali, imma il-terapija bħal il-play therapy għat-tfal u anka meta nerġu terapija għat-tfal għall-adolescenti. Kemm sabiħ eżempju li jesprimu ruhom eżempju through mosaic therapy jew eżempju art therapy, music therapy, li dawn jesprimu l-emozzjonijiet tagħhom fit-tpinġija. Illum il-ġurnata għaw kodba wkoll li they focus jiffukaw fuq il-bereavement. Imma, eżempju, jkun hemm storja għat-tfal animata fej qed jitkellmu fuq din it-telfa, ma b'mod animat biex it-toqol tas-suġġett nipprovaw innaqsuh kemm jista' jkun. Jiġifieri tgħidli Fran qed ikun hawn aktar attenzjoni fuq dan is-suġġett ngħidlek iva, ġifieri qed ikun hawn aktar kodba, it-terapija dejjem qed tiżdied qed intu aktar il-ħajja mhux naħbuha taħt it-tapit. Però xorta nemmen u anke mill-istudju li għamilt nemmen li dan is-suġġett hemm bżonn aktar għarfien u hemm bżonn aktar studju fuqu. Bla dubju. Li jiġifieri isma' x'inhu jiġri fl-iskejjel tagħna kemm tal-Knisja Indipendenti u tal-Istat. Meta jiġi nieqes ġenitur jew a primary caregiver, x'inhu jiġri bit-tfal
all right, jiġi xi darba xi counselor ikellimhom qed ikellimhom as a whole class u mbagħad ovvjament ħajjieħu dan it-tifel jew it-tifla jew l-adolescent u qed jitkellmu f'kamra, imma il-counselor li qed jagħmlilhom it-terapija, il-counseling session, għandu biżżejjed għarfien Ekku, fuq fuq is-suġġett is-suġġett. li forsi eżatt ħajjejhom jivvalida l-emozzjonijiet tagħhom u jigwidhom. Proset. Jien eżempju, aħna counselors fil-masters tkellimna fuq ħafna suġġetti differenti, ma tkunx għadek iffukajt, ma tkunx għadek speċjalizzajt fuq area. Eżempju, jiena minn dejjem ħassejt dil imħabba tal-bereavement, l-ewwel neta ġarrabta jiena stess meta kont żgħira u apparti minn hekk il-xogħol tal-liema laqqani ma' diversi studenti li ġarbu din it-telfa. Ġifieri ir-raqa li ġenituri imut waqt li tfal pereżempju għadhom primary jew secondary. Ħanidu hekk jew it-tfal jitilfu l-ġenituri tagħhom mhijiex żgħira. Qiegħda tikber sfortunatament. Il-imwiet aktar minn qatt qabel. Jiena meta tlift il-papa tiegħi fit-2008 niftakar jiena u kien hemm tifla oħra li dik is-sena konna tlifna l-ġenituri tagħna. Però llum il-ġurnata l-imwiet sfortunatament it-tip ta' mart dejjem qed jiżdied. Jiġi iktar kompless, iktar diffiċli. Sudden death, sedin naraw, u anke l-kelma imwiet b'suwiċidju. Infatti jiena waħda fil-wieħed mill-parteċipanti tiegħi tat-teżi tilef ġarrab it-telfa ta' ġenitur b'suwiċidju. Ġifieri u kellimni ħafna dwar kif it-telfa affettwatu għaliex dan l-istess parteċipant kien għaddej ukoll mill-kanċer dak iż-żmien li tilef il-papa tiegħu. Skużani, kien għadu kemm fiq mill-kanċer, ġifieri dan kien każ partikolari. Fil-każ tiegħu jgħidli li l-iskola tagħtu sens ta' struttura. Meta ħajtu kienet kollox jisu qed jaqa', ma kellu skop fil-ħajja tiegħu, l-iskola tagħtu sens ta' struttura. Infatti, dan minn student li għalli kien jitgerfex ħafna ma kienx jistudja, spiċċa l-iskola tagħtu sens ta' skop. Però jgħidli wkoll li ma kien hemmx biżżejjed awareness fl-iskola, ġifieri din kienet xi ħaġa tema li ħarġet fil-parteċipanti kollha li infatti parteċipant partikolari għalli il-counselor caused more harm than good. Ġifieri tant kemm ma kienux jafu fuq is-suġġett. Illallu. Dan il-parteċipant partikolari għalli li mid-dera min kienet jarah l-iskola kien għadu kemm tilef il-parent tiegħu, ġifieri dak kien ikbar ovvjament fi żmien u qabada fuq speċi ta' isma' mill-ħajja titkompli, business as usual, meta fil-verità inti hawnhekk għandek adolescent li għaddej mill-bidliet fiżiċi imma wkoll il-holistic tiegħu, il-mod ta' kif iħossu qed isiru bidliet kbar. Għax jiena naħseb tagħmel effett illi pereżempju l-ewwel nett telfa ta' ġenitur ħadħossha tkun meta tkun. Eżattament. Imma iktar ma nikber jiena bħala persuna fl-età, iżjed ħan nistenna li ovvjament aħna nafu li aħna meta nitwildu nafu, naħseb dik hija l-unika ħaġa li nafu li ħamutu xi darba. Eżatt. Kull persuna. Allura iktar ma ħanikber jiena naf li jiena qed iktar viċin l-immut jiena u l-istess għall-ġenituri tiegħi. Ġifieri iktar ma ħanikber jiena fl-età u jikbru huma, iktar ħadkun naħseb faċli li naċċetta għax naf li it is a normal life process. Plus hekk, iżjed ma ħanikber, iktar ħaniltaqa' ma' nies li qed jitilfu l-ġenituri tagħhom. Għax hija normal life process u jibdew jiżdiedu l-ammont ta' nies għax qed imutu għax qed jikbru. Mentri meta pereżempju qed titlef il-papa jew il-mama meta forsi għandek 8 jew meta għandek 13, hemm inqas chances li issib il xi ħadd li huwa bħalek, eżempju inti qed oħra.
kien hemm bħali. Dik is-sena. Per eżempju, meta nsemmu forsi separazzjoni jaf fil-klassi ikun hemm 4 tfal għaddejjin minn każ ta' separazzjoni għax forsi hija xi ħaġa li iżjed komuni. Imma allura ma naħsibx li forsi kontet issa ta' xi tgħid li ovvjament l-esperjenza tal-counselor hija l-istess bħal tat-tifel. Definitament. Għaliex jekk il-counselor għandha 30 u dat-tifel għandu 13, il-counselor gawdiet il-ġenituri tagħha għal 17 sena oħra. Infatti dal-parteċipant jekk kien għalli jiena għalli sabbini tħajt u daqshekk ġifieri ma komplix jiftaħ, ġifieri mbagħad għalhekk qisu f'dal każ is-sens tal-ktieb, is-sens ta' li għandu is-sens ta' kontroll ħarġet ħafna li hu għandu xi ħaġa li jista' jikkontrolla x'inti sfortunatament il-imwiet Ma tistax tikkontrolla. Ma tistax hija xi ħaġa li ma tistax tikkontrolla. Issa, il-parteċipanti kelli minnhom li kienu aware li l-ġenitur tagħhom huma ma jifilħux. Imma mbagħad ġieli jkollok każijiet fejn sudden death, attakk tal-qalb, incident car accident. Jiġifieri inti hemm ukoll imwiet differenti. Ekku. Li forsi, jiena kif għatlek, aħna konna nafu li l-papa tiegħi ma jiflaħx, imma inti fil-verità qatt ma tkun preparata, ġifieri. Għan naħseb tibqa' tittama. Eżattament, tipprepara kemm tipprepara qatt ma ħadd tipprepara biżejjed, speċjalment f'dik l-età daqshekk bikrija, dik l-età li jiena inħoss li l-età fejn it-tfal u l-adolescenti jkunu daqshekk vulnerabbli. Jiena naħseb fl-adolescenza tkun naqriżiet tenera l-ħaġa, il għaliex tibda tifhem ċertu kunċetti fil-ħajja. Proset. Infatti, meta tkun żgħir, iħossuha żgur iħossuha, imma naħseb tkun iktar forsi ikun hemm iktar distractions illi tista' tintilef. Anke it-tfal iż-żgħar il-memorja tagħhom tkun iktar short-lived. eżatt. Fimt, ma jippjanawx daqshekk fil-futur. Mentri meta nkunu adolescenti nibdew nippjanaw. Proset. Ara, apparti minn hekk inti fl-adolescenza it-temi li ħarġu ġifieri punti li dawn il-parteċipanti tkellmu fuqhom kienet li l-fatt li eżempju dawn sħabhom li l-ġenituri tagħhom kienu ħajjin ma setgħux jifhmu minn xi huma għaddejjin. Jiġifieri niftakar di l-parteċipanta partikolari kienet tgħidli sħabi jitkellmu fuq ommhom li jġildu magħhom li ma tixtrilhom xi ħaġa partikolari. U speċi ta' tħares li u tajt, isma' jien għadni kemm tlift il-mama, ġifri kienet iżżomm ħafna ġo fija, kienet qalet kif ma tapprezzaħiex, kif mhux qed tara l-valur tal-om jew tal-missier. Ġifri, ħaġa li dawn l-adolescenti għaddew minna hija sens ta' maturità li dawn kellhom jimmaturaw qabel iż-żmien. Ġifiri, infatti, tkellmu fuq is-sens ta' tabu li jisma' aħjar naħbiha din il-ħaġa kif kont għamilt jiena. Imma infatti ma mbagħad biżmien jibdew isiru jafu sħabek li jisma' din għadha kemm titlef il-papa jew Imma taħbija biex ma jitħassrukx. Jiena fil-każ tiegħi kienet a coping mechanism li m'għandix għalfejn noqgħod ngħid li l-papa mejjed għax inti jisek kif tajt isma' jiena tlift il-missier jew tlift il-omm jisek dak is-sens ta' diqa, imma issa li kbirt u li studjajt fuqha u rriċerkajt fuqha, inħoss wan kienet il-coping mechanism tiegħi u nirrealizza aktar kemm ma kien hemm xarfien fuq dan is-suġġett. Jiġifieri kieku kienet xi ħaġa it's okay li titkellem fuqha kien hawn aktar għarfien u kien hawn aktar nies speċjalizzati fuqha, jiena forsi kont ngħid xi ħaġa li ħanħossni komda nitkellem fuqha. Imma simili bħal ġifieri il-parteċipanti wkoll esperjenzaw din il-ħaġa li kważi tħossok tinqata minn mal-ħbieb, tħossok aktar waħdek fil-verità, għalkemm jiena fil-każ tiegħi jiena dejjem bħala karattru babbli. Allura jien jisni kont kapaċi naħbil ġieħ billi nara x'ħan ivvinta, nara jiena kont dejjem. Għax imbagħad jidħol il-karattru tal-bniedem. Eżattament. Ġifieri jiena l-coping mechanism tiegħi kienet li naħbil ġieħ billi nitħaq, billi nara x'ħan ivvinta ma' sħabi.
Imma xorta fl-istess ħin tħoss dak iċ-ċertu distakk inti, ġifieri jiena il-parteċipanti wkoll qalu li bnew ħajt. Ftit ikunu dawk in-nies li vera jifhmu int minn xi għaddejja. Jiena niftakar xi ħaġa li vera kienet kidni kienet pereżempju fil-ġurnata tal-miliet tisma' n-nies ta' madwarek isejħu l-kelma pa u inti ma tkunx tista' tgħidha. Jiena lija dik kienet kanka ngħidha, kienet xi ħaġa li vera dak iż-żmien ta' 13-14 li tweġġak ħafna. U ħaġa oħra interessanti li ħarġet fil-teżi u jien ukoll nista' nirrelata magħha kienu the bittersweet memories li inti pereżempju jiena iżżewwiġt, jiena sirt Omma l-ewwel darba. Gradwajt. Ikun hemm ċertu episodju f'ħajtek li tajt meta xtrajt id-dar l-ewwel darba kemm tajt kemm nixtieqgħu il-papa li jatmijaj u jgħidlek isma' kieku minnek nagħmel hekk, ġifieri dik is-sens ta' parir. Kieku x'ħajajd lil-papa. Kien hemm ċertu milestones fil-ħajja li xtaqtu li kien preżenti. U dik ħarġet ħafna l-parteċipanti kollha tista' tgħid kollha semmew dawn il-mumenti ta' dieqa li fil-verità inti meta tiżżewweġ okej, l-isbaħ ġurnata ta' ħajta meta kellek tifla, imma inti fl-istess ħin f'qalbek tajt kieku għaw dik il-persuna miegħi kienet tkun isbaħ il-ġurnata. Bla dubju. Ħarġet ħaġa interessanti imma dawn l-adolescenti wkoll qalu orajt fi żmien li tilfu l-ġenituri tagħhom ma kellhomx ħlif dan il-parteċipant ma kellhomx aktar interess fl-istudju, ġifieri jirrebellaw, forsi hemm min jibda jabbuża mill-alkohol, anka sfortunatament mid-drogi. Ġifieri kollhom coping mechanisms differenti biex jagħtu l-ġieħ. Dik. Imma ħaġa interessanti li ħarġet fir-riċerka il-fatt li dawn l-adolescenti il-fatt li tilfu lill-ommhom jew il-missierhom għalihom ġabithom aktar reżiljenti għal fatt li issa kibru jgħidu ejja ħanagħmel aktar effort biex inti tagħmel il-papa jew il-mamma tiegħek gburi bik. Ġifieri dik ħarġet ħafna sens ta' reżiljenza. Jien inħossa wkoll fija. They had to mature faster. Eżattament. Inti ma tistax tgħid tisma' jiena tlift il-ommi u l-missieri imma jsek ikollok tikber dik il-kelma u di ħarġet ħafna. Infatti kienu jgħiduli daw fuq xi qegħdin jitkellmu il-grupp fuq affarijiet li jibdew jarawhom irrelevanti. Inti tibda tħossok fi grupp, infatti jiena l-ħbib tiegħi, il-maġġoranza tal-ħbib tiegħi dejjem kienu ikbar minni. Jiena close ħafna ta' oħti, il-ħbib tagħha tista' tajtu mal-ħbib tiegħi. U kont dejjem oħti hija 5 snin ikbar minni, ma dejjem kont nieħu pjaċir aktar għax kont inħoss li s-sens ta' maturità hija iktar hija l-istess isa livell. Alla volja kont iżgħar fl-età. U probabbli ġejtu tapprezzaw iktar il-mama. U żgur il-mama. Bħala the only living parent imbagħad. Exactly, il-mama hija l-bastun, ġifieri din titqis li tilfet ġarbet it-telfa mela ġarbet it-telfa tar-raġel tagħha. Eżatt. Imma parti minn hekk dik kellha 3 tfal. Jiena u ħuti kienu dak iż-żmien it-tnejn l-università, jiena kont għadni is-sekondarja junior lyceum, ġifieri kont għadni f'dak iż-żmien li l-mama di tiġribina trid ma kellix idea forsi l-affarijiet tad-dar, ġifieri qabel kien jagħmluhom kollha l-papa. Ġifieri jiena nħares li ommi bħala l-bastun tal-familja x'kieku ma kienitx li jisma' komplet u dejjem issuqna fuq l-istudju, ġifieri twassalna l-emmulaw. Ġifieri hawnhekk ukoll tidħol il-valur tal-om f'dal-każ tiegħi. Imma mhux kulħadd jista' jkun l-istess fortuna, forsi jiena l-fortuna daħqit li għassibt il-mama, ma forsi hawn min iġarrab telfa u ħarġet ukoll fir-riċerka u l-ġenitur ieħor jaqa' f'depressjoni tant tkun kbira li daw jisom jitilfu l-iskop ta' ħajjithom. Alla volja jkollhom it-tfal jew l-adolescenti, ġifieri jkollhom it-tfal kibru ftit fl-età, ġifieri
ikunu in denial ta' xed jiġri fil-ħajja, mbagħad sfortunatament ikollna każijiet fejn l-adolescenti jintilfu. Ġifieri jew Fil-fatt jaslu- naħseb kont ħanejdek naħseb iktar huma dat tip ta' adolescenti fejn forsi jitilfu anka is-saħħa tal-ġenitur li ieħor Eżattament. li jintelqu because they feel they have nowhere to hold. Exactly, eżattament. U din fil-riċerka, ġifieri li anka saret barra minn Malta, ukoll tenfatizza li inti apparti li dawn tilfu jgħidulek apparti li jiena kelli żewġ losses. Tlift il-papa Il-Marija, bil-mewta mela. u tlift il-bastun li Il-mama kif kienet qabel. qabel. L-ispiritu tal-mama kif kien qabel. Eżattament, għax inti qed iġġarrab din it-telfa, imma fl-istessin x'inhu jiġri d-dar. Jiena fil-każ tiegħi mhux ħanajdlek li l-mama m'għaddiċ minn żmien ħażin, min jaf kemm il-darba żammet ġo fiha ġarbet id-dwejja, imma inti fil-każ tagħna aħna għal-omna konna l-enerġija, l-iżvok, il-mod ta' kif ħajjita ta' Ir-raġuni għal xi għandha tgħix. Brava, eżattament. Forsi ħaddieħor kif għaluli fl-istudju huwa f'depressjoni, jiġifieri ma setawx jaċċettaw din it-telfa. U sfortunatament għalhekk jiena dal-interess kbir li għandi x'inhu jiġri fl-iskejjel, x'qed nagħmlu aħna l-għalliema, il-counselors, l-SMT, qegħdin naħdmu b'mod kollettiv, qegħdin inħarsu lej il-holistic approach ta' dawn l-istudenti, x'qed jiġri fis-skejjel tal-istat, tal-gvern u tal-Knisja. Qegħdin jaħdmu flimkien hemm policies li qegħdin isegwu meta student daqshekk vulnerabbli qed jesperjenza din il-mewta u sfortunatament ma hawnx daqshekk għarfien hawn Malta. U jiena naħseb kważi anka l-om jew il-ġenitur li jibqa' ħaj għandu jidħol daqsxejn fiha din. Bid-darba u elf. Illa għaliex it-tifel jew it-tifla qegħdin jiddependu fuq il-ġenitur li baqa' ħaj issa. Għax ejja ngħidu inti għandek xi tip ta' programm li dawn l-istudenti qegħdin isegwu. Jekk inti mbagħad ħatmur id-dar u kif qegħdin ngħidu l-om m'għedix aware ta' x'inhu jiġri, inti jisek ħatwaqqa kollox. Inti għalhekk huwa importanti li jkollok ċirku ta' nies li qegħdin jiffukaw fuq dan it-tifel jew tifla li għadha kemm ġarbet din it-telfa u qegħdin jaraw kif ħajtejbu il-ħajja tagħhom għax dawn inutli ħatejdilhom ejja ħanibdew nagħmlu l-lezzjoni tal-match, lezzjoni ħatamel fil-verità, inti moħħok xi tlift fil-verità. Diki. Għalik jisek tkun qed tgħix f'dinja u forsi hawn min kapaċi jaħbiha perfettament, hawn min kapaċi jirribella. Nibdew naraw bidliet fil-karattru. Qed niftakar studenta partikolari sens ta' kontroll fuq sħaba li trid jisa tiddomina li isma' jana nagħmlu hekk jana mhux inti fil-verità jekk inti tġarrab din it-telfa daqsa kbira. Mela qed nippruvaw insibu sens ta' kontroll b'modi differenti. Modi differenti, eżatt. Ġifiri, għataw bżon ħafna għarfien fuq dan is-suġġett. Huwa suġġett interessanti immens. Ħafna, interessanti immens. Jiena kif qed ngħidlek għandi passjoni kbira fuq u ġifiri xewqa tiegħi li nkompli nirriċerka fuqha u ġifiri nara eżattament x'inhu jiġri fl-iskejjel. U anka it-tip ta' socio-economic means, ġifiri jekk pereżempju jiena naffordja nibat l-student f'independent school. U per eżempju, skejja l-oħra, x'inhu jiġri? Hemm l-istess tip ta' support? Qegħdin nimxu l-istess in-line jew xejn, kulħadd kull skejjel qed tuża il-metodu tagħha. Hawnhekk qegħdin nitkellmu fuq ħajja aħna ta' tifel jew tifla. Huma l-ġenerazzjoni tal-futur tagħna. U għandhom bżonn ħafna mħabba, għandhom bżonn ħafna paċenzja li huma nħalluhom jesprimu dak li jħossu b'modi differenti. It-terapija lek hija sabiħa u l-counseling għalhekk huwa sabiħ. Meta inti għandek modi differenti l-ewwel semmejtlek il-mużajk, il-tpinġija li huma jistgħu jesprimu l-uġieħ tagħhom. U l-importanti li jkollhom post sigur
post safe fejn jistgħu jagħmlu Fej jistgħu jagħmlu dan, eżatt. Inti li tagħtihom l-ispazju tħallihom jesprimu dak li qed iħossu kemm b'mod verbali, kemm bil-kitba kif iħossu huma, imma hemm xi ħadd li okej, dan is-suġġett jafu inside out, mhux dan inti bħal meta eżempju tmur għand speċjalist, inti tmur għand l-ispeċjalist għax ħajjejnek. Eżatt. Ġifieri dan is-suġġett alla volja qegħdin fi-2025 xorta irrid ikun hawn aktar għarfien, knowledge u ninkoraġġixxu l dawn it-tfal għall-proċess tagħhom. Jiġifieri jiena dik ix-xewqa tiegħi li nkompli nirriċerka, li nkompli ngħinhom lil dawn l-istudenti. Mhux biss għax esperjenzajta jien, imma inti meta tkun fil-klassi, inti t-tfal isiru parti minnek. Inti jiena ġifieri qed nitkellem kemm il-kappell ta' counselor u kemm il-kappell tal-liema, jiena l-istudenti tant insir inħobbhom. Ġifieri inti tkun għallima tajba, all right, importanti li tfal twassalhom u tagħmel is-sillabu li twassalhom għall-eżamijiet għax inti wara kollox huwa sens ta' sodisfazzjon li tfal imorru tajjeb, imma kemm hu iktar neċessarju, kemm huwa aktar sinifikanti li inti tieqaf u tifhem eżatt x'inhu għaddej jekk dan l-istudent jew l-istudenta tilfet l-om jew il-missier jew another significant person. Għalhekk l-importanti qed isiru seminars l-għalliema qed jagħmluhom seminars fuq dan is-suġġett. Jien kemm inni għalliema qatt ma saru dat tip ta' suġġetti. Is-suġġett tal-mewt jiġi diskuss fl-iskola? Le. Għax jiena naħseb dik hija waħda mill-problemi tas-soċjetà. Illi anke jien llum bħala om naħseb li t-tifel sissadni għax sandu for. Għadna mhux jew forsi ġieli semmejtlu il-kunċett ta' mewt, imma pereżempju l-mewt għandna niddiskrivulhom mill-ewwel kif inhu u mill-liema età. Irridu nistennew telfa l-ewwel tiġri. Ara, sfortunatament kif bdejna ngħidu, il-mewt hija xi ħaġa. Għax daħ tiġri żgur. Żgur, definittament. Ġifieri forsi hawn min jesperimenta he experience il-mewt meta jikber u hawn min sfortunatament jesperjenza feta aktar bikrija. Għalhekk huwa importanti li aħna bħala ġenituri nkunu aware li jeżistu dawn il-kodba. Kodba differenti li qed jitkellmu fuq dan is-suġġett mod animat. Ġifieri bl-ebda mod medin ngħidu li ħawwaqqgħu is-suġġett, imma biex inti tgħin il dawn it-tfal jivviġwalizzaw x'jista' jiġri. Eżattament, mill-lenti tal-ktieb, ġifieri mhux taħrabha jew taħrab is-suġġett, imma tiddiskutija b'dawn il-kodba bl-għodda importanti u ma nagħmlux ħażin li dejjem nieħdu parir. U ngħinuhom, jiġifieri mhux isek mitet in-nanna u jisu ma ġara xejn, issa marret tiltaqa' mal-bambin. Jew raqdet għal dejjem għax din jaf x'anzi da tista' tqabbad. Mela, jew nista' norqod. Jew se naraw aktar, li huwa importanti kif qegħdin ngħidu. Il-lodda tal-kodba fi żmieni ma kienx teżisti, imma jekk ifittxu books on bereavement, child books on bereavement, jitlawlek kodba differenti fejn il-ġenitur jew min jieħu ħsieb it-tfal jista' ipoġġi u jiddiskuti, ġifieri mbagħad tista' tagħmel anke diskussjoni. Ġifieri tista' tikkrea ambjent sigur hekk fuq tapit bil-cushions, bis-soft toys u tpoġġu taqraw dan il-ktib flimkien. U naħseb anka, pereżempju, familja li s'issa ma ntilef ħadd minnha kważi kważi. Jiena tiġi niktib f'moħħi The Invisible String. Dan il-ktieb tant huwa miktub tajjeb għal dawn it-tfal. Ġifieri telfa through a string. Imma fil-verità, ġifieri inti qed nużaw affarijiet tal-ħajja ta' kuljum biex ngħinu dawn it-tfal li sfortunatament ibatu ħafna u jekk ma noqogħdux attenti jistgħu jaqbdu triq diffiċli. Żgur. U nemmen ukoll għandu jkun hawn iktar awareness kif in-nies tal-madwar, jiġifieri mhux ġast it-teacher, x'eżempju jiena jekk jew it-tifel jekk għandu pereżempju it-tifel għandu xi ħadd fil-klassi illi tilef il-ġenitur tiegħu.
Mela jien nispjega t-tifel x'ġara. Eżattament. Fl-istess ħin naf li ovvjament it-tifel jaf jgħaddi minn ansjetà li hu jista' jġilu l-istess. Imma yes, it can the same can happen. Fl-iskejjel u jiġri dan li ħanajdlek, ikun hemm xi ħadd eżempju jekk jien għandi studenta li tilfet il-papa jew il-mama, ħajjiġu jkellmuhom, ġifieri fil-klassi jisma' dik it-tifla tilfet il-papa jew il-mama, imma sfortunatament li jiġri ma jkun hemmx follow-up, ġifieri dan it-telfa li ġarrab da tifel jew tifla all right ġi xi ħadd fil-klassi qed jitkellem imma mbagħad m'hemmx follow-up. Għax inti fil-verità vera it-tifel per se tilef l-om jew il-missier imma id-dinamika tal-klassi ħadd inbidel. Jekk inti forsi kellek tifel jew tifla dejjem ferriħija, dejjem titħaq u issa tilfet il-ġenitur tagħha, jiena bħala klassi x'nista' nagħmel? Ġifieri anke tfal ninkludihom, x'nista' nagħmel biex dan it-tifel jew din it-tifla tħossha parti mill-klassi? Jiġifieri x'ħajjiġri issa li għadda żmien? Ħanitfgħu il-problema taħt it-tapit, u mbagħad ħanibdew ngħidu il-lallu kemm qed naraw behavior problems, għax imbagħad faċli nagħtu t-titli, imma fil-verità nemmen li f'kollox fil-verità kemm huwa importanti li nevalwaw u nkunu sensittivi. Ġifieri li inti qabel kollox, ġifieri kemm jiena qed ngħidlek qed nitkellem minn żewġ aspetti bħala liema kemm trid tpoġġi ma' tfal u tifhem minn xiex ikunu għaddejjin. U inti dan tista' tagħmlu li tibqa' titgħallem, jiġifieri għalhekk huwa importanti li jibdew isiru aktar courses għax huwa suġġett li mhix xi ħaġa inevitabbli li taf kif u le jiena kif qed ngħidlek, jiġifieri fil-klassi tiegħi kelli studenti li kważi kull sena tiġri din u din is-sena b'mod speċjali, skużani, sena l-oħra kellna studenti li tilfu l-parents tagħhom fis-sekondarja, ġifieri mhux wieħed, tnejn, tlieta, xi erba' ħamsa. Ġifieri mhijiex il-bot minnha. Mhux hekk. Kulħadd ma jixtieqx jitlef l-eżistjew, da min jixtieq li iġarraba, ma hija xi ħaġa inevitabbli. Ġifieri jiena meta riċerkajt kif għatlek kont insider researcher, għalhekk kien importanti ħafna li nżomm ir-riflessività, ġifieri li nikteb il-journal biex inti ma tkunx biased, ġifieri l-esperjenza ta' Franceska hija differenti minn tal-parteċipanti għax kull persuna hija unika. Kull persuna tħares lejn din is-sitwazzjoni b'mod differenti, imma jrid ikun hawn sistema li at least ikollhom skejja li kollhom plattaforma li tista' segwi f'każ li nitilfu. U nemmen ukoll li naħseb anke jkun hemm suġġetti bħalma nitkellmu anke jekk forsi fir-reliġjon jew fl-etika, għax naħseb issaw l-ethics ukoll. Eżattament. Li kif it-tfal għandhom imorru ma' xi ħadd illi tilef il xi ħadd, għax eżempju jiena llum il-ġurnata nsib diffikultà kważi. Ikolli xi ħadd li tilef il xi ħadd qudiemu, għas ikollhom x'aqbad ngħidlu. X'ħataqbad tgħidlu kif inti ma tafx l-ħażin, ma fl-istess ħin jekk tħalli ħaddej u ma tkellmux. Ikun hawn min ma jgħid xejn kważi, ħossu imbarazzanti jitkellem fuq din is-sitwazzjoni. Inti eżempju bħala persuna li tlift il-papa, li xi ħadd pereżempju ma jkellmekx għax ma jafx ħajaqbad jgħidlek, kif kont tħossha? Jiena dak iż-żmien kont naħbija. Allura jiena f'dak iż-żmien ma kienx daqshekk problema, kont naħbija vera tajjeb. Imbagħad irrealizzajt li jisma' I'm okay fis-sens inti qatt ma tkun 100% imma inti titgħallem kif il-ħajja inti tkompli għaddejja fil-każ tiegħi, jiġifieri gradwajt, sirt iżżewwiet, sirt Tom. Dejjem at the back of my mind hemm il-papa. Imma fil-verità jiena ħbejta dak iż-żmien, illum il-ġurnata nitkellem fuqha. Jiġifieri għalhekk jiena kelli dal-interess fuq dan is-suġġett biex inkomplu nġibu aktar għarfien. Jiġifieri dak iż-żmien jien kont naħbija. Illum li nitkellem fuqha inħossni vera tajba. Għax nibda ngħid anke forsi meta tkellimt ma' daw il-partiċipanti u bdejt nisma' l-istorja tagħhom, inti għalhekk l-importanza tal-reflexivity biex inti ma tkunx biased fir-riċerka tiegħek. Imma tibda tgħid ara dik għaddit minn hekk, dik għaddit minn hekk. Kemm importanti li jitkellmu għax vera kif qegħdin ngħidu hawn min jingħalaq kompletament fih innifsu hawn min jaħbija.
U għalhekk ġeneralment jispiċċaw li daw l-adolescenti jew it-tfal jinqataw minn mal-grupp għax ma jkunux jafu x'ħajjgħidu. Għalhekk huwa importanti nerġa' nenfasizza li kemm it-tfal, kemm l-adolescenti fil-klassi as a whole ikollhom għarfien Żgur. jikellmuhom kif għandhom jaġixxu f'sitwazzjonijiet u mhux neċessarjament għax tlifna il-papa jew il-mamma ta' din it-tifla, anka qabel, għaliex le, għandha tkun parti daqskemm nitgħallmu affarijiet Mela, jiena naħseb hija xi ħaġa fundamentali. immens li inti titgħallem kif għandek tgħinhom dawn l-istudenti, dawn it-tfal. U jew kunu sħabek eventwalment. Eżattament, kif inti tista' tgħinhom iħossuhom aħjar. Billi eżaminna, dawn probabbli rridu min jismagħhom jew min jifhimhom. U jiena naħseb ukoll jinqataw xi tfal għaliex jaff jaraw isħabhom jaġixxu b'mod differenti. Li pereżempju jisna x'ħanaqbdu ngħidu. Kważi inti jisek kif dejt ngħid tħossok qed timbarazza ruħek jew tbiddel is-suġġett. Jew bidlu s-suġġett x'inhi jiġi immaġina jitkellmu fuq kemm iġġieldu mal-mama. Eżattament. U mbagħad pereżempju jaraw li tifla ġejja li tilfet il-mama u biddel id-diskors. U ovvjament it-tifla ħadd induna. Mhux hekk, għalhekk normalment jispiċċaw jinqataw, però rridu nimxu wkoll skont dik it-tifla jew dak it-tifel. Il-karattru għax dik ħadd tagħmel effett. U x'jixtieq. Forsi dan it-tifel iħossu komdu jitkellem. U aħna lek huwa importanti li nagħtuhom l-ispazju jagħmlu dan u forsi jkollok min kif dejna ngħidu juża modi differenti kif jista' jesprimi ruħu. Jalla nkomplu ġifieri jiena dik il-ħolma tiegħi fuq dan is-suġġett li nkomplu nkabru l-għarfien. U min jaf forsi xi darba nerġgħu niġu nitkellmu imma din id-darba x'inkunu solvejna ġifieri jekk għawx ġifieri il-bambin irid x'ħan noħolqu għal dawn l-istudenti. Jiena taf x'għandi mistoqsija oħra. Bil-qalb kollha. Meta pereżempju, meta bħalek inti tlift il-papa. Huwa tajjeb li jibqa' jissemma l-papa bħala parti mill-familja għax kun hawn min jew moral terrain il-frames biex it-tfal kemm jista' jkun jippruvaw jinsew malajr, jew inkella kważi jsemmi iżjed. Ħanejdlek, din tiddependi mill-familja wkoll. Ġifieri l-mod ta' kif il-familja ħatħares lejn il-bereavement. All right. Għaw min forsi jiena fil-każ tiegħi, fil-każ tal-familja tagħna, il-papa baqa' xorta parti integrali fil-ħajja tagħna, alla volja m'iegħatx preżenti magħna, minti fil-verità l-memorji li jgħext miegħu ħajbqgħu hemm. Żgur għandek ritratti, videos. Imma mbagħad hemm min forsi l-mod ta' kif ħajħares, kif ħajħossu aħjar, li ma jarax ir-ritratti. All right, xaġa suġġettiva. Eżattament, ġifieri dak li forsi għalhekk jiena dejjem nemmen li kull persuna hija individwal, għandha l-identità tagħha, għandha l-emozzjonijiet tagħha ta' kif ħatgħix il-bereavement. Ġifieri hawn min familji forsi jingħaqdu aktar taf kif jieħdu ħsieb aktar xulxin, ma kif qegħdin ngħidu jkun hawn min they drift apart. Għax forsi dik il-persuna li kienet il-kolonna tal-familja issa m'għadix iktar hemm. Ġifieri forsi jekk familja qed titkellem ħafna iktar fuq u forsi familja oħra li titkellem fuq hija xi ħaġa vera tqila. Għalhekk huwa importanti li nerġa' nenfasizza il-counseling, ġifieri li nmorru mhijiex xi ħaġa x'tabu. Mawx one size fits all. No, bħal mental health. Ġifieri inti qabel kważi tabu li tgħid li kellek mental health jew postnatal, pereżempju, imma kemm hu ħaġa aħjar li aħna qegħdin qegħdin naġixxu qegħdin nieħdu azzjoni. Ġifieri l-importanza tat-terapija li inti għandek counseling sessions li importanti l-konsistenza mhux mor darba tinħossni tajba mela ma mmurx iktar. Again, li ġifieri jiena nemmen li bħala eżempju ħan nitkellem f'counseling li tiffoka ġifieri taraf min hawn eżempju qed jispeċjalizza fuq din il-ħaġa, eżempju bħal marriage counseling. Inti titmur għand il-persuna, jekk eżempju jiena kont pregnant mort għand il-gynecologist. Inti dejjem titmur taraf biex il-persuna biex tgħinek u tiggwidak għal ħajja aħjar wara kollox. U kemm hu sabiħ li pereżempju ġenitur
tmur ma' l-ulijiet tagħha biex tifhem kif tista' Immens. Għalhekk l-ewwel meta bdejna nitkellmu u bdejt ngħidlek li kemm importanti ddaħħal il-counselor, l-SMT u t-teachers u jkun hemm ukoll xi ħadd mill-familja li qed jirrappreżenta x'inhu id-dar x'inhu jiġri biex inti taħdem bħala tim. Jekk inti għandek tim b'saħħtu, jekk għandek kulħadd on board, mela aħna nistgħu ngħinu l dik it-tifla jew tifel jew l-adolescent ħossu aħjar. Jiena jekk inkomplu nitkellmu ġifieri noħodlok il-ġurnata Mhux hekk, passjona għandi ħafna suġġett interessanti, għax Immens. kif qed inti peress li huwa personalized, jaf il-wej tal-om. U l-wej ta' tfal huwa differenti. U jekk ma jifmux illi, alright, per eżempju, jiena ma rridx nara ritratti, imma t-tifel qed toħossu aħjar li jara ritratti. Mela ħanħallih. U b'xi mod taħbihom, insibu it-triq fin-nofs. proset. Okej, jien ma rridx narahom, imma ma narahomx. Again, għalhekk l-importanza ta' terapija. Terapija li tisma' u tifhem. Eżatt. Għax inti għandek il-xaħat qed isegwik u kif qegħdin ngħidu mhux għax tħossok tajjeb mela daqshekk għax inti da tista' jgħaddi żmien u terġa' tibda U tħossok. your way is not my way. Exactly. Għax naħseb dik hija xi ħaġa li aħna il-Maltin Importanti. għandna fit isma' ħanajdlek għax jiena hekk. Għax jiena għaddejt minna mela. U hekk irnexxi li jisma' minni pruva le kulħadd għandu l-way tiegħu. Eżatt. Vera, naħseb jekk it-tinallana nibqgħu sal-lejl ngħidu. Huwa suġġett interess jgħidni kif affaxxinajtni. Il għaliex hija xi ħaġa li ma kontx noħlom fuqha. Għax ovvjament meta ma tkunx ġarrabta ma tgħaddilekx minn rasek. Nafu li ħanaddu minna xi darba imma tkun fil-kaxxun. Eżatt, eżatt. U mbagħad li tiġi il-laħwa. Jiena naħseb ukoll biex nikkonkli li naħseb li kbar jekk eżempju jien issa lillum il-ġurnata jiena ta' tifla ta' sena u xar li għal-mimmi ta' jnejna, il-biża ġifieri li titlef lili wkoll jew ir-raġel tiegħi tata daqshekk żgħar bħalma tlift il-papa tiegħi. Mhux it-trauma tibqa' dejja. Dik tibqa' dejjem f'moħħok imma x'tagħmel fis-sens inti tipprova għalhekk kif qed ngħidlek ġifieri jiena wkoll biex għamilt il-kors ta' counselor jien kelli vjaġġ, ġifieri il-vjaġġ kien li nattendu il-counseling sessions biex inti jgħinek aħjar titkellem u tara x'hemm taħt it-tapit. Proset Franġeska. Min qalbi. Suġġett interessanti, ħafna. Nagħmel appell biex forsi min jgħidu iwa bisabad dan isimgħu għax jekk forsi ma jgħinx lilkom preżenti jaf jgħin lil xi ħadd li għaddej minn din l-esperjenza. Għax xi ħadd jekk ma nkunux aħna, xi ħadd madwarna ħajkun hemm. U l-inqas li nagħmlu impatt pożittiv fuq il-ħajja ta' ħadd ieħor naħseb jew għadha mill-isbaħ ħaġa nistgħu nagħmlu f'ħajjitna. Dejjem, mqar ħaġa żgħira. Grazzi ħafna. Mill-qalb.